L-Għaqda Dinjija tas-Saħħa tistma' li f'pajjiżna ta' kull sena ikonna madwar 130 mewta kawża tal-influenza u l-pneummonite. Dan ħareġ diversi rapporti f'pajjiżna hekk kif ħafna jinsabu jqabblu l-każijiet tal-COVID-19 ma' dawk li ġejjin mill-imxija tal-influenza. Fil-fatt f'Malta ta' kull sena ikonna madwar 50,000 każ ta' influenza u dan jitqabbel ferm arma l-imxija tal-COVID-19 hekk kif bħalissa f'pajjiżna l-każijiet huma ta' 699. Meta wieħed jikkumpara wkoll l-imwiet li jġibu magħhom dawn iż-żewġ viruses differenti, hemm ukoll diskrepanza kbira. S'issa f'pajjiżna mietu 9 persuni mill-COVID-19 filwaqt li ta' kull sena mill-virus tal-influenza imutu madwar 130 persuna. Dwar dan Wild News tkellem mat-tabib Jan Kirkop hekk kif spjega li minkejja li sa issa f'pajjiżna għadna mingħajr vaċċin għal COVID-19, il-mod ta' kif l-awtoritajiet ikkontrollaw l-imxija huwa wieħed tajjeb ħafna. Irdu nżommu in mind fl-aħħar mill-aħħar l-effort li sar biex nikkontrollaw il-firxa ta' dan il-virus u kemm irnexxielna nżommuh taħt kontroll. Ġifier meta tqis dawn l-affarijiet kieku ma minniex dan l-effort, kieku n-numru tal-COVID naħseb kienu jkunu bosta ikbar. Intant it-tabib Kirkop kompla jisħaq sabiex il-pubbliku jobdi jżomma l-prekawzjonijiet u l-miżuri kollha li qed iħabbru l-awtoritajiet. Dan sabiex is-sistema tas-saħħa f'pajjiżna tibqa' tlaħħaq ukoll b'mod komdu mal-każijiet tal-imxija. Importanti li nkomplu nosservaw il-miżuri ta' social distancing, maskri u nosservaw ir-rakkomandazzjonijiet li ħorġu mid-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika.